L-istorja turina li l-isfidi li qed naffaċċjaw issa jagħmluna iżjed b'saħħitna meta jgħaddu. Iżda biex dan isir iridu naħdmu għatih. Sostni d-Danmart il-Prim Ministru Lydia Abela f'artiklu fis-Sunday Times fejn semmiet b'eżempju kif mit-tifrik ta' pajjiżna wara t-tieni gwerra dinjija dan reġa' f'forma u l-ewwel servizzi soċjali u l-edukazzjoni obbligatorja daħlu. Dr. Abela rikonoxxiet li lejt is-soltu jaqgħat il kulħadd iżda din is-sena ġab miegħu sens ta' ansjetà u li wieħed iħossu mitluf. Qalet li l-aħħar ġimgħat kienu ta' xokk bla preċedent speċjalment għal nisa li minn barra l woli tas-soltu tan-nisa tad-dar, ommijiet, bniet u ħaddiema, issa jridu jgħalmu u jallegraw lil uliedhom waqt li jibqgħu għaddejjin bil-karriera tagħhom. Hija selmet is-sagrifiċċju tan-nisa fl-aktar professjonijiet kruċjali f'dan iż-żmien fosthom l-infermiera, hekk kif 2 minn kull 3 huma nisa. Hawnhekk tenniet l-importanza illi r-rispons ekonomiku ta' pajjiżna ma jxekkilx il-progress ugwaljanza bejn is-sessi fl-aħħar snin u fakret fil-pakketti finanzjari li ħabbar il-Gvern biex isostni l-industriji u l-ħaddiema. Hija temmet b'messaġġ ta' tama illi din l-akbar sfida ta' ħajjitna nistgħu ndawruha fl-akbar opportunità ta' ħajjitna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.